Qed nagħmel dal-video illum bil-lest, naf li mhux it-tnej, imma x'ħat għamel nhar it-tnej trid tippjanah minn qabel. U l-mistoqsija ta' topic illum huwa dak, Monday Blues or Golden Mondays. X'hi differenza? Ħafna minna jisimgħu bil-Monday Blues xi dwejja għandi, kemm indhom biex inqum mis-sodda, x'nervi kolli, kemm nixtieq ikun għadu s-sibt u l-ħadd, dak huwa Monday Blues. Il-Golden Mondays huwa li inti mill-ħadd u mis-sibt tajt nhar it-tnej ħanqum iktar kmieni mis-soltu. Waqt li forsi Malta kollha għadha rieqda, jiena ħankun diġà qomt, jiena diġà ħankun bdejt naħdem jew bdejt nifoka fuq l-iktar affarijiet importanti għalija dakinhar. X'jistgħu jkun dal affarijiet importanti? Għalik li forsi inti mara li għandek il-familja, jista' jkun li tipprepara l-ikel għalik u għall-familja li hija l-aktar importanti, ħalli imbagħad matul il-ġimgħa jew inkella tal-inqas dakinhar stess. Mhux toqgħod naqru l-ewwel ħaġa li ssibu jiġri l-emmulaw jew tifqu tixtru mingħand xi ħanut tal-junk food, all right? Dik jista' jkun waħda, għal ħadd ieħor jista' jkun l-iktar ħaġa importanti illi qabel ma mmur ix-xogħol jiena ħammur nagħmel l-exercise. Jiena ħammur niżvoga, jiena ħammur waqt illi forsi sħabi tal-uffiċċju deħlin reqdin. Jiena dieħla enerġetika, tajjeb, għax nhar ta' tnejn xbin, jekk ħanibdija tajba naf li l-bqija tal-ġimgħa ħatkun ħafna aħjar milli kieku jiena qatt noqgħod nitratini u nittewweb u nagħmel nhar ta' tnejn. U di ma nafx iġrilkom x'li ġrat li kemm il-darba. Illi kif nibda tnej, normalment jaffettwali mhux biss dakinhar imma l-bqija tal-ġimgħa, fil-ma sens. Ejdu nhar ta' tnej, noqogħdu naħlu l-ħin fis-sodda, noqogħdu ntektku fuq Facebook ma tsar id-disa. Issa qasam di ċans nagħmel hekk u nagħmel hekk u nagħmel hekk u kollox panik, rax, ġigġi fogu, stress, etc. Jekk inti qomt, għamilt li kellek tagħmel u ħadd il-kontroll tal-ġurnata, awtomatikament donnu dak li ħadd tagħmel it-tnejn ħajaffettwa tlieta, tlieta għall-erba', etc. etc. Issa, interessanti wkoll sabu li fejn jidħol l-exercise, jekk inti ħadd tagħmel workout it-tnejn, inti 4 darbiet iktar fiċ-ċans illi tagħmel workout it-tlieta. Allura jekk inti diġà dik il-ġimgħa mor darbtej training, ara kemm diġà akkwistajt minn dik il-ġimgħa. Allura mhux faċli iktar ħajkun li inti tmur it-tielet u forsi raba darba, imma kieku inti t-tnejn u tlieta ma mmorx training. Imbagħad, spiċċajt bl-erba' l-ħamis, il-ġimgħa sibtu forsi l-ħadd, imma l-ħamis ġarajek, is-sibt ġarajek, il-ħadd inħobb noqgħod relax u f'kamili ngħidlek ġimgħa exercise kissirta. Minn għall-parti għallum huwa dan. Prepara bil-lest nhar it-tnejn. Ħalli inti flok ma jkollok Monday Blues bħal ħafna minn sħabek u minn nista' madwarek. Il-Mondays tiegħek jibdew ikunu golden. Għax a golden Monday can lead to a golden week. Niltaqgħu.